Għandna id-dover li l-nies intuhom il-verità, jisimgħu u jixtaru l-idejat tal-partiti u mbagħad jiddeċiedu. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija intervistat waqt il-programm 10Q. Il-programm ixxandar fl-istess ħin li Adrian Delija kellu jiddibatti mal-Prim Ministru Joseph Muscat fuq Xarabank, iżda Muscat ma aċċettax li attendi għad-dibattitu. Adrian Delija qal li Muscat mhux komdu jiddibatti u tenna li dan hu parti mill-istrateġija tal-Partit Soċjalista li uża l-flus tal-Gvern biex iwassal u jinstema' l-messaġġ tiegħu biss mingħajr dibattitu. Il-poplu qed jinduna illi l-Gvern komdu illi bis-saħħa tal-incumbency tiegħu tal-flus tas-saħħa ta' flus il-poplu jagħmel il-messaġġi tiegħu biss. Imma mhux komdu illi iwieġeb mistoqsijiet tal-medja, mhux komdu illi jiddibatti u allura maħniex qed inkunu qed nagħtu l-poplu tagħna l-aqwa servizz. Aħna obbligati bħala politiċi illi nħallu l-medja ssaqsina l-ġurnalisti, illi mbagħad niddibattu ma' xulxin biex inġeddu l-idejat, biex inħabtu l-ħsibijiet, biex eventwalment dak li ngħidu joħroġ l-aħjar minnu. Adrian Delija qal li mhux veru dak li qal Joseph Muscat li kien hemm xi ftehim li jkun hemm żewġ dibattiti biss bejn il-mexxejja. Lanqas ma hu veru li kien hemm xi qbil dwar il-Parlament jaġġorna għal wara l-elezzjoni tal-25 ta' Mejju. Mhuwiex minnu li l-Partit Nazzjonalista kien ftehim mal-Partit Laburista li jkun hemm żewġ programmi biss. Mhuwiex minnu. One. U ftakar ta' xanka fdi daħarġu fuq il-mezzi tax-xandir illi aħna qbil ġie aġġornat il-Parlament. Mhuwiex minnu, mhux veru. Anzi bil-maqlub kien baqa' 6 seduti. Kien baqa' 6 seduti miftemin ukoll dakinhar li kellna nitkellmu fuq il-protezzjoni tal-embrijun min kienu ħajkunu l-kelliema fosthom kont ħan nitkellem jien. Mistoqsi dwar il-proposta soċjalista li t-tassazzjoni ma tibqax xi ħaġa tkun deċiża mill-Gvern Malti, Adrian Delija qal il-Manifest tas-Soċjalisti Ewropej, is-Soċjalisti Maltin għamlu tagħhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li jidher l-interess ta' Muscat m'għadix Malta, iżda li jintoġob ma' sħabu Ewropej biex jaħseb għal rasu. Għalfej, why would they do it? Għax naħseb issa Joseph Muscat l-interess tiegħu mhux pajjiżna. Issa Joseph Muscat l-interess tiegħu m'għadux Malta. Jekk qatt kien issa Joseph Muscat l-interess tiegħu li jintoġob ma' sħabu Ewropej biex jaħseb għal rasu. Dik ir-realtà. Dwar il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista dwar il-politika tiegħu dwar il-kanċer, Adrian Delija qal li aħna qegħdin fil-politika biex ngħinu lin-nies. Aħna obbligati li nitkellmu fuq dawn l-affarijiet, aħna qegħdin fuq il-politika fil-politika biex ngħinu lin-nies, mhux biss fil-but, imma fis-saħħa. Fuq iċ-ċittadini tal-ewwel u t-tieni klassi ma nitkellmux. Dawk li jistgħu jixtru l-aħjar mediċini iva u dawk li ma jistgħux, allura dawk ninsewhom. Allura għall-fqir min ħajaħseb, għall-batut min ħajaħseb, għal dak li qed isofri min ħajaħseb. Dwar deċiżjoni tal-Qorti rigward il-pubblikazzjoni tal-rapport Igrant, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Qorti stabilit prinċipju importanti li l-Oppożizzjoni għandha l-istess dritt ta' informazzjoni u l-istatus ta' watchdog daqs l-istampa. Il-Qorti rikonoxxiet ukoll ir-rapport u ta' importanza pubblika. Dwar l-aħbar li l-Gvern kera vapur suppost ġdid iżda li fir-realtà huwa aktar antik mill-vapuri eżistenti tal-Gozo Channel, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li dan hu sintomu ta' gvern f'paniku u li jipprova jitħaq bin-nies.